kien hemm ħafna nies irrabjati. Inti irrabjat? Il-ġimgħa kollha jiena letteralment il-Facebook ma missejtux. L-unika like li għamilt hija l-post tiegħek. Close up. Biex nagħmilha ċara, skużani. Mela, terġax, ma tarġa, jiena miġnun taħbat jiena. Sorry. Daqshekk kafe għal dar-raġel. Mario Mallija, fantastic surname. Per eżempju, l-lezzjoni ta' reliġjon, ma missejnihomx, hemm baqgħu. Dik kienet il-mistoqsija li miss reġa'. No buzz, bro, keep it up. Thank you. Don't leave me hanging. Jis nista' nkun Musulman, nista' nkun Kristjan, nista' nkun whatever it may be. Importanti li nkun iffurmat tajjeb dak li nħossien, il-passi li ttieħdu wara li jiena ġejt imkeċċi. Ma tantx taw stampa sabiħa tal-mod kif tista' tiddiskuti mal-bord u anke mar-rettur preżenti. L-istaff sar jaf bl-eżistenza tal-bord fit-30 ta' Ġunju li għadda, sta' ġej xarilu. Meta u hemmhekk jidħol l-inkontru, hemmhekk jidħol l-inkontru. Ippruvajna nifhmu, insibu l-ispazju u nżawh għal ġid tat-tfal. He left me hanging again. Lejli tajjeb, mulej maħu. Mela, tlaqna?